Il-Kamra tal-Ispiżjara qed tqis bħala sfida li tista' tinbidel f'opportunità l-inizjattiva li se tara l-mediċini jitwasslu sa wara l-bib ta' anzjani li għandhom aktar minn 70 sena. Iddikjarat dan ma' One News Marianne Santfornier, il-President tal-Kamra tal-Ispiżjara. Hija għalina challenge u li nistgħu ndawru f'opportunità. Issa naraw sta għalina biex naħdmu qabel ma jiġi varat il-proġett pilota biex naħdmu ħalli nsibu l-aqwa mudell illi jista' jintuża. Santfornier spjegat li fid-dawl tal-proġett pilota maħsub għal lokalitajiet tar-Rabat u Raħal Ġdid diġà bdew id-diskussjonijiet mal-Ispiżjara. Aħna we took on board il-kummenti kollha qegħdin hemmhekk għalina, issa sta biex niltaqgħu eventwalment ma' l-Ispiżjara li jaħdmu fl-areas li semmew illum tar-Rabat u ta' Raħal Ġdid biex nibdew anki flimkien magħhom nagħmluhom parti minna. Wara l-proġett pilota li jibda f'Jannar tas-sena d-dieħla, imbagħad wieħed jitejjeb fejn meħtieġ biex is-servizz jinfirex madwar il-pajjiż kollu. Il-proġett pilota tħabbar flimkien mal-estensjoni tal-ftehim tal-POIC li sar ukoll fi żmien li naqsu drastikament il-pilloli out of stock. Dan il-ftehim aħna sodisfatti, ovvjament dejjem hemm room for improvement, ġifieri aħna naraw issa l-affarijiet kif jimxu u dejjem naħdmu biex ikun hemm iktar progress fis-servizz tal-ispiżjar tal-komunità li kif semmew iż-żewġ ministri huma importanti li wieħed iżommhom empowered.